xemx mill-li tikkwina li fella ħalq tar id-daqs ta' munita għall-inwieħ tal-grigal fil-ħarifa il-mat fit-tikħija tal-prim kaħħal kuġini Benizzija fid-daw safrani ta' bozza tal-mija innu tajt qasma fil-qoxra tat-tibjida il-mat konsenturi fl-abjad tajnejn li kull ma jmur qed imajnaw mill-fiesta madwar ħabba lewn il-qasna mixwija feġġew sbul-ħomor ta' demm għall-arrieda feġġew fit-torri femmitti qaħad qatma ta' titwila fejn is-seqer jilaba tal-bufula iżoq il-brimbali taħdem l-anbuta tfaġġaw kun senturi